Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Ġie inawgurat outdoor gym ġdid fin-Naxxar f'post li kien ilu snin abbandonat u li issa nbidel fi spazju rikreattiv b'investiment ta' 230,000 euro. L-Awtorità tal-Ippjanar permezz tal-Fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp iffinanzjat il-fuq minn 120,000 euro, jiġifieri aktar minn nofs l-ispejjeż allokati għal dan il-proġett li se jġib bosta benefiċċji lill-komunità tan-Naxxar. One News tkellem ma' residenta minn Naxxar li esprimit il-ferħ tagħha li hemm spazju miftuħ fejn tista' tagħmel ftit eżerċizzju u appellat lil kulħadd biex jagħmel użu mit-tagħmir b'mod responsabbli. Bħala ġnien u ġim ġie sabiħ ħafna u ħafna x'jistgħu jagħmlu, jintuża sew, l-eżerċizzju huwa importanti ħafna li huwa barra hija ħaġa sabiħa wkoll, outdoor jiġifieri xejn ulju tajjeb u nispera li jkun hawn min jużah għax law tajjeb li jintuża. Ninsab burija u kuntenta li Is-Sindku tan-Naxxar qalet li l-għanewlini tal-Kunsill Lokali huwa li jaħseb għal ġid ta' kull ċittadin biex ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Aħna bħala Naxxar dejjem naraw open spaces fejn nistgħu nagħmlu open spaces għan-nies. Allura minn parti żgħira però żidniha biex stajna nagħmlu ħafna equipment ħalli n-nies ikunu jistgħu jagħmlu naqra ta' eżerċizzju, jagħmlu workouts flimkien mal-familji wkoll tagħhom għax sa tfal ta' 12 sena jistgħu jagħmlu l-workout mal-familja kollha. U aħna hekk nixtiequ li jkun ikollhom ħajja attiva mhux sedentarja, kull darba mmorru d-dar nibqgħu bil-qiegħda quddiem it-television, aħna rridu l-naxxarin tagħna jagħmlu l-workouts u jħossuhom ħafna aħjar. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Stefan Zrinzo Azzopardi li spjega kif dan is-sit se joffri ambjent sigur għal nies ta' kull età u kapaċitajiet biex jagħmlu attività fiżika u jgħixu stil ta' ħajja aktar b'saħħitha. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari Ellison Zera Faċivelli li faħret lil Kunsill Lokali tan-Naxxar tal-impenn tiegħu biex bidel żona għal karozzi f'post rikreattiv għar residenti. Oliver Magro, Chairperson Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar, qal li dan il-proġett huwa riżultat ta' sforz kollaborattiv li jara fil-bżonn ta' riżorsi aċċessibbli għall-eżerċizzju fiżiku.